b'sens ta' umiltà u responsabilità nħossni onorata ħafna għall-fiduċja li tajtuni biex nibqa' nservi bħala l-President tagħkom ser naħdem kuljum biex inrott din il-fiduċja fija u f'dan il-Parlament. L-Europarlamentari Maltija Roberta Metsola reġgħet ġiet eletta bħala l-President tal-Parlament Ewropew, waħda mill-ugħla karigi fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Hija kisbet il-maġġoranza assoluta tal-voti tal-Europarlamentari Ewropej fl-elezzjoni li saret it-tlieta filgħodu fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. L-Europarlamentari Maltija kisbet 562 vot, jew ftit aktar minn 90% tal-voti mixħuta fil-Parlament Ewropew. L-Europarlamentari Spanjola Irene Montero, illi daħlet isimha għal din l-elezzjoni fl-aħħar ħinijiet it-tnejn, ġabet 61 vot. Il-vot intlaqa b'applaws mill-Europarlamentari. Ir-riżultat tħabbar għal ħabta ta' nofsinhar u b'hekk Dr. Metsola se tkun qiegħda tmexxi l-ewwel nofs ta' din l-10 leġislatura għas-sentejn u nofs li ġejjin. Tajjeb li ngħidu li b'din il-ħatra Dr. Metsola hija l-ewwel mara u t-tieni persuna li qatt servit it-tieni mandat bħala President tal-Parlament Ewropew. Fl-ewwel reazzjoni tagħha wara l-vot, Dr. Metsola qalet li se tistinka sabiex tilħaq l-aspettattivi tal-Parlament Ewropew. Qalet li se taħdem għall-Ewropa ta' kulħadd, illi tiftakar u titgħallem mill-isfidi tal-passat fosthom dawk li qalet illum xi drabi jintesew. Qalet li l-Ewropa għandha tkun aċċessibbli għal kulħadd u li kulħadd għandu jħossu jagħmel parti minnha. This is the house that stands for the opposite, that wants to build rather than destroy, that is not afraid to take the difficult path, that is able to find and use its voice for the common good. That is the counter to autocracy, that doubles down on the need to fight for the rule of law, that understands that we must truly all be equal in Europe. Hija tkellmet ukoll dwar firxa ta' kwistjonijiet li varjaw miżdieda fl-isforzi fuq il-frontier u r-ritorn b'appoġġ uman sabiex titnaqqas il-migrazzjoni sa tisħiħ tal-industrija Ewropea u tnaqqis tal-burokrazija sabiex titjib il-kompetittività tal-blokk u jiġu mħarsa l-libertajiet ċivili u d-drittijiet tan-nies. Qalet li l-gwerra li r-Russja qed twettaq fuq l-Ukrajna tibqa' fuq net tal-aġenda. Ma' TVM News, Dr. Metsola qalet li l-votu huwa wieħed ta' fiduċja f'persuna Maltija li tiġi minn pajjiż żgħir fl-Unjoni Ewropea imma pajjiż li għandu viżjoni b'saħħitha ħafna u li postu huwa verament fiċ-ċentru tal-Unjoni Ewropea. Il-prioritajiet tagħna bħala Maltin u Għawċin fih dan l-istituzzjonijiet fuq livell Ewropew huwa li nkomplu insaħħu lil Malta, li d-drittijiet tal-Maltin u l-Għawċin jinħassu, li fejn hemm affarijiet li nistgħu ntejbu ta' kollu li aħna milna f'dawn il-5, 10, 15 anki 20 sena nagħmluhom flimkien, nagħmluhom baqda u nagħmluhom bis-saħħa tista' tgħid għax iċ-ċittadini Maltin u Għawċin staqsewna biex naħdmu għalihom fil-qasam tal-immigrazzjoni, fil-qasam tal-agrikoltura, fil-qasam tal-intrapriżi li aħna rridu nipproteġu lill-intrapriżi tagħna, li l-żgħażagħ tagħna intuhom futur aħjar. Fl-intervent tagħha qabel il-vot, il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li l-Ewropa jagħta min jiġġieled għaliha. Qalet li minkejja li qatt ma kienet perfetta, il-Parlament Ewropew huwa simbolu ta' standards, ta' opportunità, ta' rikonċiljazzjoni u tagħna l-koll opportunità li noħolmu f'futur fejn il-potenzjal tagħna ma jkunx limitat. Intant f'din l-elezzjoni, l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa u Peter Agius ivvotaw favur, filwaqt li l-membri parlamentari Ewropej Laburisti Alex Agius Saliba u Daniel Attard qalu illi kienu astjenew mill-vot. L-Europarlamentari Thomas Bajada ivvota favur in-nomina ta' Dr. Metsola. Francesca Attard minn Strasburgu għal TVM News.